L-Awtorita tal-Ippjanar għaddejja bi proċess ta' konsultazzjoni biex għall-ewwel darba f'pajjiżna jkollna siti li jiġu meqjusa bħala Dominju Pubbliku. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Budiġiċ spjega kif l-Awtorità tilqa' diversi suġġerimenti mingħand il-pubbliku dwar is-siti proposti filwaqt li tkun indirizzati t-tħassib tal-pubbliku f'ċerti każi. L-Awtorità min-naħa tagħha għamlet kemm jista' jkun ir-riċerki tagħha. Għamlet riċerki mal-Land Registry, għamlet riċerki mal-Public Registry u hemmhekk ippruvajna kemm jista' jkun nimmappjaw kollox min-naħa tagħna u għalhekk huwa proċess twil u laborjus. Imma qed nsejħu lin-nies biex jekk xi ħadd għandu xi forma ta' dritt, anke jekk mhux ownership, ġifieri jista' jkun hemm drittijiet oħrajn fuq dawn il-proprjetajiet, huwa għandu jiġi l qudiem jitina dik l-informazzjoni. Kollox għall-konsultazzjoni hemm 24 sit li ġew proposti minn għaqdiet ambjentali u l-Ministeru għall-Ambjent. Dawn is-siti jinkludu fost oħrajn Manuel Island, Widgarnaw, Hondo ir-Rummin, il-Kalanka ta' Dellimara, Kemuna, iċ-Ċittadella, Fomm ir-Rieħ u ta' Ċenċ. Siti li jistgħu jingħataw protezzjoni ambjentali ikbar u l-pubbliku jkollu ċans igawdihom. Id-deċiżjoni tal-liema siti se jingħataw it-titlu tad-Dominju Pubbliku se tkun f'idejn il-Parlament. Mela, l-Awtorità li ħad tagħmel huwa li ħad tiġbor dawk id-drittijiet kollha u tagħmel rakkomandazzjoni. Ir-rakkomandazzjoni tal-Awtorità hija li fejn hemm dritt dan għandu jiġi imħares. U mbagħad ikun hemm sta l-Parlament biex jiddeċiedi jekk id-dritt tal-pubbliku in ġenerali għandu xi override dritt ta' persuna partikolari. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar spjega kif il-liġi tad-Dominju Pubbliku hija importanti għall-Gvern, liġi li ġiet approvata b'mod unanimu f'Mejju 2016 mill-Parlament. Huwa appella lill-pubbliku sabiex jipparteċipa fil-proċess ta' konsultazzjoni. Kien hemm perjodu fejn il-Ministru tal-Artijiet, membri parlamentari u anke NGOs setu jresqu proposti tagħhom dwar siti sabiex jidħlu fid-Dominju Pubbliku. Naturalment il-Planning Authority wara li leqet dawn is-sottomissjonijiet fetħet perjodu ta' konsultazzjoni. Il-konsultazzjoni pubblika se tingħalaq fil-ħdax ta' Wissu. Aktar dettalji dwar il-proċess ta' konsultazzjoni jista' jinkiseb minn fuq is-sit tal-Awtorità tal-Ippjanar.